Malta flimkien ma kinitx sempliċi għajta ta' kampanja elettorali imma l-mod li bih irrid immexxi fl-ewwel mandat li tan il-poplu Awċi u Malti. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela beda d-diskors tiegħu lil poplu Malti u Awċi f'messaġġ lin-nazzjon it-tnejn filgħaxija ftit sigħat biss wara li ħal ġurament bħala l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Malta flimkien ma kienx sempliċi għajta ta' kampanja elettorali. Malta flimkien huwa l-mod li bih irid immexxi fl-ewwel mandat li tani l-poplu Awċi u Malti biex inservih bħala Prim Ministru. Inħossni imċekken bil-vot b'saħħtu ta' fiduċja li tajtuni wara perjodu li matulu pajjiżna bħal bqija tad-dinja iffaċċja numru ta' sfidi. Il-Prim Ministru kompla jgħid kif l-għażla li jagħmel il-poplu jażla favur paġna ġdida il-bot minn sentejn xejn faċli li ġabet magħha l-pandemija. Filwaqt li nibqa' nfittex il-parir espert, il-Gvern se jkompli fit-triq biex jitneħħew għal kollox ir-restrizzjonijiet. Irridu naslu f'mument fejn kemm jista' jkun nadottaw l-istil fejn tkun l-għażla personali tal-individwu dwar kif jemmen li hu l-aħjar jieħu ħsieb tiegħu innifsu. Il-pandemija ħadet ilna wisq. Tfal u żgħażagħ tilfu aktar minn 24 xahar mill-isbaħ żmien ta' ħajjithom. Għalhekk issa rridu nħarsu l-qudiem biex inkomplu nieħdu lura l-libertajiet tagħna. Titkun din ir-rebbija li tarana mixjin f'din id-direzzjoni. Dr. Abela rimarka wkoll li d-deċiżjonijiet li se jieħu Gvern Laburista se jħarsu lejn prijoritajiet u standards ġodda bil-futur ta' wliedna u l-ġenerazzjonijiet futuri il-ħin kollu quddiem għajnejh. Irrimarka wkoll is-sodisfazzjon tiegħu għal mod ta' kif tmexxiet il-kampanja elettorali, kampanja ffukata fuq l-idejat, il-kreddibilità u l-kompetenza. Rajna li f'Malta l-parteċipazzjoni f'għażla ta' elezzjoni ġenerali tibqa' fost l-aktar b'saħħithom fl-Ewropa. Iżda żgur li rridu nagħtu ħafna każ ta' dak li ddeċidew li ma jivvotawx f'din l-elezzjoni. Lilkom ukoll se nitlob iċ-ċans li nservikom u se naħdem biex il-klassi politika tikseb mill-ġdid il-fiduċja tagħkom. Biex darb'oħra tħossukom komdi tmorru tagħżlu lil min tixtiequ fit-tmum tal-pajjiż. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li minkejja l-koll niġu minn sfond differenti bħala Maltin għandna diversi valuri komuni. Temijiet li fuq kollox issa għandha tittieħed l-opportunità biex flimkien inġeddu lil pajjiżna. Ejja nkomplu dan il-vjaġġ flimkien. Dan hu vjaġġ fejn ma nkunux wasalna qabel kull ċittadin iħossu apprezzat u rispettat. Din se tkun l-attitudni tal-Gvern immexxi minni fil-5 snin li ġejjin. Legalment, il-ġurament li ħadd illum huwa ħalfa fuq il-Kostituzzjoni, imma f'qalbi u f'moħħi huwa l-kelma li għamilt magħkom, li tajt lilkom biex immexxi għalikom. Awċin u Maltin, flimkien il-futur sabiħ.